Insemmilkom Mirjam Kassar mill-laqda Versatini il-kelma Maltija. Laqda li twassal fil-pubbliku il-wirt letterarju Malti. Mill-pinna tal-edukatur poeta kittieb Dun Franz Camilleri għażilt għalikom l-essej Idejn il-bniedem mill-ktib tiegħu Lejn id-dawl ippubblikat lejn l-aħħar ta' snin 60 tas-seklu 20. Idejn il-bniedem. Meta nistaġbu bil-kobor u bil-ġmiel tal-arti, tal-letteratura jew tal-mużika, ma tismax minn fom kulħadd ħlif tifħira l-ġenju li Alla ta' lill-bniedem għal-qawwa tal-fantasija u tal-immaġinazzjoni tal-artista. Ma ftit huma dawk li għadilhom minn moħħhom li, wara kollox, ix-xogħlijiet artistiċi kbar u tal-għaġeb ma kinux joħorġu għad-dawl li kieku ma kienux idejn il-bniedem. L-opri kbar tal-arti tfasslu u tnislu fil-ken u fis-skit tal-moħħ, imma ħarġu u ħadu l-ħajja f'idejn l-artista. Il-pinsel fit il-pittur jimxi u joqgħod għall-fantasija tal-imgħallem u meta tnejn flimkien itemmu l-kwadru sabiħ, aħna nistaġbu kif ġiet il-ħajja b'dik id-daħka tagħha minn daqsxejn ta' pinsel fuq tila smajra. U hekk ukoll l-iskulturi l-qeda bl-iskalpellu bil-mod jonqox l-irħama sakemm joħroġ dik l-istatwa li ura qudiemu bil-fantasija. Kif konna nistgħu nitaxqu bil-ġmiel tal-poeżija, tad-drammi, tar-romanzi u tax-xogħlijiet kbar tal-letteraturi imqar ta' żmien ilu kieku ma kinux miktubin b'idejn il-bniedem. Illum huma l-kotba bl-eluf u bil-miljuni li jxerdu it-tagħlim, il-ġmiel u l-kobor tal-idejat kbar tal-aqwa kittieba. U dan ngħiduh ukoll għall-mużika. Kif konna nistgħu nduqu dik il-ħlewwa ta' armoniji u melodiji kieku ma kinux idejn il-bniedem li għamlu dawk l-istrumenti hekk sbieħ u li huma fl-istess ħin invenzjoni mill-akbar. L-idejn imbagħad għandhom sem ieħor mhux xkejken fil-mużika. L-istrumenti waħedhom ma jdoqqux. Iridu jkunu wkoll idejn imħarġa u ħfief tal-mużiċista li joħorġu n-noti bi ħlewwa u bħila kbira. Imma l-ħtieġa u s-siwi tal-idejn nistgħu narawhom mhux biss fil-kobor tal-arti u tax-xjenza, imma sa fl-iċken ħaġa fil-ħajja ta' kuljum. Il-bniedem biex jgħix irid jaħdem u kull xogħol tista' tgħid jeħtieġ l-idejn tal-ħaddiem. Huma l-idejn li jiżraw u jaħsdu il-qamħ. Huma jaġnu il-ħobs li jiekol il-għani u l-fqir. Huma idejn tal-pilota, tal-kaptan u tal-kull xufier li jridu jmexxu bil-għaqal kollu l-ajruplan, il-vapur jew il-karozza minn post għal ieħor. F'idejhom hemm il-ħajja tagħhom infushom u ta' bosta oħrajn. L-idejn huma eżis għall-bniedem miċ-ċokon tiegħu sakemm jixxieħ u jmut. Meta r-riġlejn tat-tarbija jkunu għadhom tarjin u bla saħħa, huma l-idejn li jgħinuha biex tagħmel l-ewwel dawra mal-kamra tad-dar. U huma jżommu l-pupa quddiem għajnejha, iż-żimen tal-għowda jew xi ġugarell ieħor għal sigħat u jimsħaħ biex ma tiddejjaqx. F'dak iż-żmien huma wkoll l-idejn tal-hom ħanina li jieħdu ħsiebna, imersulna xarna u ħaddejna, iżelu bina u jħadnuna bl-akbar ħlewwa. Meta nixjieħu u riġlejna ma jkunux jifilħu jerfgħu bħal qabel it-toqol ta' ġisimna, huma l-idejn li jerġgħu jidħlu għalina u jifqu magħna billi iħalluna nitwieżnu fuq il-bastun fl-aħħar snin ta' ħajjitna. Aktar ma taħseb, aktar tiftakar fil-ġid li jagħmlu l-idejn lill-umanità. Iżda, waqt li toqgħod taħseb fil-ġid, għandek tilmaħ ukoll b'għafsa ta' qalb id-deni li jagħmel il-bniedem bis-saħħa ta' jdejh. Bħalma x-xogħlijiet tal-ġenju jimbtu fil-moħħ u wara joħorġu għad-dawl minn idejn il-bniedem, hekk ukoll ħafna mill-ħsarat li jsiru. Bosta drabi huma l-idejn il-qaddejja ħżina tal-ejra, tar-reba u tal-mibeda. Huma l-għodda kefrin
ta' ħafna serq, qtil u moħqrija li ġibu dbatijiet kbar fil-ħajja ta' bosta nies. U la darba qegħdin nitkellmu fuq il-ħsarat f'ġisimna u f'ruħna, niftakru fl-istess ħin li bosta drabi huma l-idejn imħarġin tat-tabib li fejquna u jtaffunna l-ġieħu l-ħsara li nkunu ġarrabna ġisimna. U nġibu kol qudiem għajnejna lit setana tas-saċerdot li tixħed fuq rasna l-ilma tal-ħajja u trott fuqna bis-seta tas-sema is-salib tal-maħfra biex nerġgħu nqumu maħfurin bil-ħtijiet u mid-deni li nkunu għamilna. L-idejn huma hekk eżies għall-bniedem u hekk meħtieġa għalih li meta rridu nfaħru l-kobor u l-ħina Alla, nistħajlu li huwa wkoll qiegħed imexxina b'dik lit setana u ħanina li toħloq u xejjen is-sebbaħ u teqret u timla kull imkien bil-barka u bil-ġid. Dun Franz Camilleri, grazzi.